Is-sawm. Is-sawm huwa biss għal bżonnijiet u anke doveri reliġjużi? Mhux il-każ. Fil-fatt waħda mill-iktar sistemi moderni jekk nistgħu ngħidulha hekk, illi anke qed tintuża f'ċertu kliniċi u sptarijiet barra minn Malta, speċjalment fl-Amerika, huwa stil ta' ikel fejn inti tagħżel fiex ħin tiekol. U tagħżel fiex ħin tiekol mhux qed ngħidu toqgħod bl-arloġġ ta' u toqgħod tikol kull satej jew kull klieta, però illi inti tagħżel illi tħalli daqsxejn spazju mhux ħażin bejn l-aħħar ikla tal-bieraħ u l-ewwel ikla tal-lum. Fil-fatt studji qed isibu li jekk inti tħalli bejn wieħed u ieħor bejn 12 u aktar, idealment bejn 12 u 17 il-siegħa, illi fihom inti ma tikolx, però xorta tixrob ilma, kafe iswed, te iswed u drinks oħrajn illi ma fihomx pereżempju zokkor u ħalib, allura jridu jkunu naturali u plain. Għal daqstant pereżempju l-famuż kafe iswed huwa fost iktar popolari apparti l-ilma still u anke l-ilma sparkling. Illi meta inti għamilt dawn it-12-16 siegħa tixrob dawn il-likwidi ta' bla kaloriji u ma tikolx qed isibu illi ġismek ikun effiċjenti ħafna illi mhux biss ħajjejnek biex ma żżidx ix-xaħam illi għandek imma li jmur fix-xaħam tiegħek li għandek storjat u jużah bħala enerġija flok ma joqgħod jiddependi mill-ikel għall-enerġija. Dan sabu li huwa tajjeb ħafna wkoll pereżempju anke għal min ibati minn ċertu dixxiplina. Ma nafx inti ma ngħid jiena qabel anke kont quddiem it-television wara pereżempju jew waqt l-aħbarijiet u wara l-aħbarijiet qed nara television u niekol bla ma naf kemm qed niekol tajjeb għax inkun aljenat b'dak illi qed nara. Waqt li inti kieku tajt tisma' jiena pereżempju sa 8:45 kilt malli jibdew l-aħbarijiet jiena waqaft niekol. U ħanikol imbagħad l-għada pereżempju l-ewwel darba f'nofsinhar. Għax ħallejt bejn wieħed u ieħor dawk is-16 siegħa hemm numri ta' benefiċċji illi mhux biss tajbin għas-saħħa imma tajbin għad-dera wkoll. Ħanħeġġek biex tfittex daqsxejn fuqha di jgħidula intermittent fasting. Mela inter INTR mittent MITT ENT fasting FAST ING. Fittex fuqha, però ħanfakrek ħaġa. Mhijiex l-unika sistema li taħdem u mhux bil-forsi li hija taħdem miegħek. Għal daqstant, inti sib dik is-sistema illi meta tistaqsilek innifsek tajt isma' jiena di kapaċi nżomma tul ta' żmien, jekk iva ħanibdiha, jekk le qabel ma nibda ħansib u ħaniprova xi ħaġa illi nemmen li ħanżomma. Għax il-logħba mhijiex ta' ġimgħa ġimgħatej, il-logħba tagħna biex nibqgħu b'saħħitna, biex nibqgħu nidhru tajjeb hija logħba ta' ġimgħa wara ġimgħa, xahar wara xahar, sena wara sena. Tkellem dejjem mat-tabib u ma' nutritionist tiegħek qabel tagħmel bidliet